Barra mir-raħal sewwa kif tħalli l-aħħar djar, lejn ix-xelluk mad-dawra issib daqsxejn ta' għar. Dan l-għar jgħidu n-nies tagħna dejjem mudlam u kull min jgħaddi fejnu jiksaħ bħal biċċa rħam. Għax fih kien jammar bniedem li ħajtu tax-xitan, bniedem li jbeżżek wiċċu qatt ma rawh daħkan. Bniedem li ħajtu għadda fil-ħama tad-dnubiet, bniedem li dejjem jidaj fuq is-seba' saħtiet. Kull min kellu għax jgħaddi minn ħdejn dak l-għar misħud, kien jagħti wiċċu jiġri għax jibża li se jmut. Hekk baqgħet sejra dejjem il-ġrajja ta' dak l-għar, hekk baqgħu l-koll jitkexkxu in-nies il-kbar u żgħar. Ma darba waħda ħabta tal-ewwel gwerra żmien ġrat ġrajja ferm kurjuża li llum se ngħidha jien. Isimgħu tfal x'kien ġara, bħallum kien ir-randan, in-nies issum titakkes u titlob talb ħerqan. Tiftakar fil-passjoni meta l-Ġesu salbuh fuq l-għolja tal-Kalvarju għax ftit kienu jħobbuh. Tiftakar fid-dnubieta li għamlet tul is-snin u wkoll titlob għal ħuta li msejkna mid-imbin. Kien sewwa sew il-ġimgħa fil-festa tad-duluri meta n-nies tagħna telqet biex imħabbita turi lejn din l-om tas-sema illi bi sħiħ soffriet ma bina fil-passjoni minħabba fid-dnubiet. U n-nies imxiet bil-lajma fil-purċissjoni twila wara l-vara tar-raħal passi meqjusa u tqila. U talbet dik il-lejla ma' omna tad-dulur u ħasset dieqa kbira minn qiegħ il-qalb qed tfur. U ftakret bit-tnejjida fuq dak il-midneb kbir ta' tarf ir-raħal waħdu ta' dnub dejjem il-sir. Imbagħad kompliet il-mixja u billi l-ħin kien sar wara l-barka fil-knisja in-nies telqet id-dar. Ma f'dak il-ħin sewwa mingħajr ma ntebaħ ħadd ġrat biċċa li fir-raħal ma kont tistenna qatt. Il-midneb mill-għar tiegħu ħares il fuq fis-skiet u lema ħdaw lill-kwiekeb jixelu fis-smewwiet. Mill-ewwel bħal qatt qabel qalbu ġo sidru bkiet u seħet ħajtu twila mogħdija fid-dnubiet. Imbagħad waħdu fid-dalma niżel fuq irkubtejh u stħajjel lil Madonna mis-sema tħares lejh. U f'daqqa bla jaf x'qabdu ħareġ mill-għar fil-ħin u rħila lejn il-knisja għand l-om tal-imniktejn. U beda jaħseb f'qalbu tgħid tilqgħu dik għall-om li min jaf kemm drabi każbara b'dak il-fom. Tgħid qatt jilħaq il-knisja b'xi bieb tal-ġenb miftuħ minn fejn jidħol sa ġewwa ħajxerred dmugħ u dmugħ. Min jaf, dal-bniedem għaġġel u kemm ra twila triq li tagħti ġewwa r-raħal ħajmur fejn kien jixtieq. In-nies li kienet barra u għarfet dak min kien dlonk daħlet tiġri ġewwa u sakret il-bibien. U baqa' għaddej il-midneb sa wasal sew fil-qrib fuq it-suntieru tela ma x'ħasra kif isib. Il-knisja ġa magħluqa xtaq jidħol iżda mnejn il-bib tan-nofs imsakkar tal-ġnub magħluqa tnejn. Waqaf. Imbagħad mar jara l-bib tas-sagristija ma sabu wkoll imsakkar u qalbu bkiet bil-ħtija. U ħaseb messu wasal ftit qabel dak il-ħin u kien isib il-knisja bi bwieba miftuħin. Iżda issa x'kellu jagħmel? Fit-triq ma kienx hemm ruħ. Ma rridx li jerġa' lura, rid jara jsib xi ftuħ. Fl-aħħar kien qata' qalbu, ma mbagħad ħasibha ftit, ikisser tieqa u jidħol u jiġri mbagħad li jrid.
Hekk għamel, bħoss mill-inqas tela mal-ħajt bil-mod u resaq lejn it-tieqa u qalbu bdiet tirtot. B'daqqa ta' pon faqaħħa il-ħġieġa li kien hemm u idu sa ftit wara kienet imtliet bid-demm. Iżda bla biża' niżel u daħal fil-korsija fejn kienet hemm il-vara ta' omna l-imbikkija. Bidu bid-demm iqattar u jħoss l-ġieħ tal-qsim niżel mal-art biex lila għall-ewwel darba jqim. U qgħad fiskiet u d-dalma iġib is-snin moddija fil-ħażen ta' emilu u jaħseb u kien ħtija. Lil dik l-om ħanina qalba bis-sejf minn fut u kien weġġala qalba u kien dak il-misħut. U talab bl-akbar ħrara maħfra għal tad-nubiet xtaq jibqa' jħobb lil-bina li mħabba fih kien miet. U waħħal f'rasu l-għada li jara l-kappillan u jqerħ ħtijietu kollha u jinsa lix-xitan. Imbagħad għajnejh tqalulu u ħassu wisq għajjien u raqat fuq il-qija tal-art sew kif kien. Filgħodu kmieni bil-mod il-mod in-nies bdiet tqum mirqat u taħseb biex toħroġ għal qudies. U magħha minn tal-ewwel kien qam il-kappillan ma xħin wasal bħas-soltu u jara s-sagristan. Ħares lejn it-tieqa bil-ħġieġ kollu miksur, ħaseb ħażin u f'daqqa ħasdonna rasu d-dur. X'inqala x'inqala? Għejdli xi jfisser dan? Xi ħadd seraq mill-Knisja jaħasra kappillan. Bla telf ta' żmien u baqal fetħu mis-sagristija u resqu lejn it-tieqa u fl-art jaraw dmija. Imbagħad marru fil-Knisja u resqu lejn l-artal jaraw it-tabernaklu u wix miksur battal. U ħadu nnifs bil-qawwi, x'ħin raw li ma ntmess xejn, imbagħad baqgħu jaħsbu wara xi ħaġa sar u għalfejn. U f'daqqa qata kbira lemaħ is-sagristan lil midneb fl-art fil-Knisja u mess lill-kappillan. Resqu bil-qajl il-qajla jaraw it-tnejn flimkien u demmhom kesaħ fihom x'ħin arfu dak min kien. Ħasbuhom qed joħolmu sew taħt id-duluri il-midneb l-ebda ħajja fuq wiċċu ma kien juri. Iżda kellu tbissima tal-ġenna fuq xuftejh u dema għadha taħraq tleq sewwa taħt għajnejh. Kemm staġeb din il-ġrajja miskin is-sagristan u bitferfir ġo qalbu hekk qal il-kappillan. Din żgur xi grazzja kbira li l-om tal-mitinbin tagħti waqtietlu lieda qabel tal-mewt il-ħin. Mur issa iftaħ beraħ tal-Knisja dal-bibien u itla doq il-qniepen mingħajr ma titlef żmien. Ħalli kulħadd jinduna bil-ġrajja ta' dal-lejl meta dal-midneb niedem ġie jmut ant il-mulej. U n-nies kif daħlet ġewwa u l-midneb mejjet rat minn qalba qabżet dema u waqfet u ssummat. Għax qatt ma kien instema' li ġrad biċċa bħal din sew fil-festa għażiża tal-om tal-imniktejn. U dik il-lejla meta għamlulu l-funeral ħareġ ir-raħal kollu l-irġiel, in-nisa u tfal. U wara qabel raqdu lill-midneb sħiħ talbuh biex bħalu jmutu mewta tandiema kollha dmuħ.